It-tlieta filgħodu, ir-residenti tal-Port il-Kbir sebħu għal tama ġdida. Dan hekk kif wieħed miż-żewġ riggiet li kien ilu hemm mal-numru ta' snin ma jintużax fit-tarzna ta' Palumbo tneħħaw salpa l barra minn Malta lejn Kroazja. Kru ta' One News segwa din l-operazzjoni fejn kien ma' tokki ta' 9:15 filgħodu x'in ir-rig beda jsalpa l barra minn baċir numru 6 ġewwa t-tarzna fiż-żona ta' Kordin. Hawnhekk stajna ninnutaw kif kien hemm diversi tugboats sabiex ir-rig jiġi rmunkat il barra mill-Port il-Kbir u kompla triq lejn destinazzjoni ġdida. Din l-operazzjoni saret b'suċċess grazzi għal kooperazzjoni tal-Uffiċjali ta' Transport Malta u t-Tarzna ta' Palumbo. Kien hemm numru ta' persuni li mill-gallerija tal-barakka ta' fuq bdew jaraw dak li beda jiġri fin-naħa tal-lemin tal-port bis-swit il-belt tal-Isla. Hemmhekk ħafna minn dawn in-nies diġà bdew jgħidu kif il-Port il-Kbir, port li storikament dejjem kien importanti għal pajjiżna, diġà ħannifs u dera jisbaħ. Din l-operazzjoni saret wara li f'Jannar li għadda il-Gvern ħabbar li se jkun qed ineħħi dawn l-istrutturi li ilhom ħafna żmien hemmhekk fit-tarzna li anke kienu qed ikerħu dan il-port. Dan ix-xogħol sabiex jitneħħew ir-riggiet u strutturi oħra mistenni jieħu sa April li ġej.